Il-proġett Flourish from Oppression, organizzat minn Drakma, joffri spazju għan-nies tal-komunità LGBTI biex jintegraw iktar fis-soċjetà billi jaqdu żewġ aspetti importanti ħafna għall-persuna, jiġifieri l-identità sesswali mal-identità spiritwali u reliġjuża. Fil-kuntest ta' dan il-proġett, dan l-għan ħajntlaħaq billi jiġu użati strutturi mill-metodoloġija teatrali ta' Augusto Boal, ġifieri l-Image Theatre u l-Forum Theatre. Fil-fatt, il-partiċipanti ħajkunu mistedinin biex joħolqu immaġini permezz tal-ġisem mod fiżiku ta' esperjenzi u narrattivi ta' oppressjoni. Blan li daw jiġu itteatralizzati biex wieħed ifittex riżoluzzjonijiet li mbagħad il-partiċipanti jistgħu jieħdu magħhom lura fil-ħajja kwotidjana tagħhom hekk kif qed ifittxu li jintegraw ruħhom aħjar. L-aħħar fażi tal-proġett imbagħad ħajwassal biex permezz ta' dawn in-narrattivi u dawn l-esperjenzi ikun hemm skript teatrali li jiġi maħluq.